Malta tinsab fil-stadju li tiffinalizza l proġetti li għanda maħsuba fil-settur ta' trasport u fil-port ta' Mar biex jibbenefikaw mill fond tal-investiment tal-Unjoni Ewropea. Għal dan il-deputat Prim-ministru Louis Grek meta tkellem f'konferenza dwar l-istess fond organizzata mill komissjoni Ewropea. Il-deputat Prim-ministru indikaw koll il-Bank tal-Izvilup Malti se jkun twaqqaf sal aħħar ta' sena li stiaw, medij, u li permezz tiegħu se jkun hemm medjata biex negozji żaru medji u koll jibbenefikaw mill-Fond ta' Investiment Ewropew. Għalli dan mhux biss jiffaċilita l-finanzjament għal setturi tradizzjonali, iżda nkel dawk ġodda. U fisser kif dan se jkun mekanizmu importanti li promovis sħubija bejn il-Gvern u l-Privat. Il-Deputat Prim-Ministru tkellem b-mod pozittiv dwar il-Fond Ewropew meqjus pala l-Pjan Juncker. Font li għandu l-ħsieb li il-kapital u jsaħħ l-investiment. il deputat Prim-Ministru żid li dan il-font għandu da jħeġġeġ ukoll l-investiment u għalhekk isaħħaħ it-kabbir ekonomiku li diġà jikseb pajjiżna. Finalment ir-referat kabbir ekonomiku ta' 6.3% żieda fl-impjiegi u l-inċentivi għall-industrija privata u s-suq tax u tenna kif din hija l-politika li sejq pajħaddan dan il-Gvern.